Numru ta' familji u individwi qed jirċievu kontijiet ta' dawl ogħla milli suppost dan kif bosta persuni qed jinnotaw kontijiet ta' dawl aktar għoljin fejn għal xi raġuni numru ta' kontijiet qed joħorġu mingħajr it-tnaqqis tal-ekoriduzzjoni. L-iskandlu huwa dwar il-fatt li l-Arms ilha sena konxja li qed isir żball fis-sistema tagħha u minflok informat lill konsumaturi ħalliethom fil-għama. Ar minn hekk l-Arms qed tirranġa biss il-kontijiet ta' min jilmenta mingħajr ma tagħtih lura dak li kien ħallas żejjed fil-kontijiet li laħqu ħarġu qabel manduna. Dan kollu ntqal waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mix-Shadow Minister għall-Enerġija u l-Konservazzjoni tal-Ilma Markentni Sammut u x-Shadow Minister għad-Drittijiet tal-Konsumatur Graziella Gallia fejn spjegaw li hemm min suppost qed jikkwalifika għall-eco reduction li jfisser skont ta' 25% għal min ma jaħlix dawl b'mod eċessiv u qed jitlef dan il-benefiċċju minħabba dan l-iżball fis-sistema tal-Arms. Markentni Sammut insista li l-Arms ilha informata b'din is-sitwazzjoni tal-inqas minn frar 2025 kif jikkonfermaw emails interni li l-Partit Nazzjonalista għandu fideh madankollu fl-ebda ħin ma nħareġ avviż biex tinforma lil pubbliku dwar dan u tara illi kulħadd qed jirċievi tnaqqis illi suppost jieħu. Ġifieri l-Arms taf li l-konsumaturi qed iħallsu żejjed, taf li hemm eluf ta' familji illi fis-sistema mhux qed tiġi kalkulata l-eco reduction tagħhom, taf li hemm eluf ta' familji li allura qegħdin jitilfu discount ta' 25% fuq il-kont tad-dawl tagħhom u l-Arms tibqa' taħbi dan il-fatt u tistenna li jkun il-konsumatur li jinduna u tirranġalhom minn meta jinduna l-qudiem. Li jiena lija dan huwa skandlu kbir, jiexet l-inkompetenza kbira li hemm fl-Arms li tant hija gravi din l-inkompetenza, tant hemm kumpless ta' biża' illi ma kinux kapaċi jiġu qudiem il-poplu jgħidu isma' sar żball, sar nuqqas fis-sistema, possibilment jista' jkun li inti ntlaqat, ma ntlaqatx kulħadd. Vera, però mijiet mill-quta. Iċċekkja waħda l-kontijiet. Jekk tara illi fil-kontijiet l-eco reduction tal-qed sparixxiet, ejdilna ħanirranġaw ilek. Shadow Ministers tal-Partit Nazzjonalista appellaw lill konsumaturi biex jiċċekkjaw il-kontijiet residenzjali fejn hemm tal-inqas persuna waħda reġistrata u jaraw illi fil-kont tidher il-linja tal-eco riduzzjoni. Qegħdin nappellaw lill-Arms biex tafża dwar dan l-abbuż illi qiegħed isir, abbuż mill-konsumaturi għaliex konsumatur illi ma jindunax illi fil-fatt fil-kont tiegħu ma natax dal-eco riduzzjoni qed jibqa' jiġi misruq kont wara l-ħar u allura id-drittijiet tal-konsumatur għandhom dejjem jiġu salvagwardjati u f'dan il-każ iva fejn kien hemm serq minn fuq dawn il-familji, minn fuq dawn il-persuni għandu fil-fatt jingħata lura dak il-instaraq minnu. U ma qalu li dan it-taħwit fil-kontijiet jirrifletti t-taħwit li għaddej fl-Arms, taħwit li rriżulta minħabba sensiela ta' promozzjonijiet lil tal-qalba u li ħolqu ġustizzji kbar. Dan wassal biex kien hemm sensiela ta' riżenji ta' nies kompetenti li wassal biex l-Arms illum tinsab fi-stat tal-biki. L-uffiċjali tal-Arms il wettqu dawn l-inġustizzji inkludu ċ-chairperson tan-nisa Laburisti Nikita Zamita Lamango, it-teżorier tal-Partit Laburista Marisa Ċappara, Rej Falzon, membru fl-Eżekuttiv tal-Partit Laburista u persuna oħra li qed tmexxi l-Uffiċċju tar-Riżorsi Umani u li daħlet f'din il-pożizzjoni ta' tmexxija tal-Arms dritt mill-uffiċċju tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat. 3 minn dawn l-4 mhux biss huma attivisti laburisti imma saħansitra uffiċjali fl-Eżekuttiv tal-Labor. Intant, Graziella Gallia u Markentni Sammut talbu sabiex il-Ministru Mirjam Dalli tkun responsabbli u taqbes għad-drittijiet tal-konsumaturi u l-familji Maltin u Għawċin.